Il-Libjan li kien qed jinżamm fl-isptar Monte Carmeli wara li ġie arrestat mill-pulizija meta aggredixxa żewġ tfajliet b'mus fosthom il-kantanta Mikaela irnexxielu jaħrab mill-isptar. Dan kien ikkonfermat minn diversi sorsi li tkellmu ma' Net News b'mod konfidenzjali. Il-Libjan li għandu madwar 37 sena kien qed jinżamm Monte Carmeli taħt osservazzjoni wara li aggredixxa lill-kantanta Mikaela Tart u lill-ħabiba tagħha Monika waqt li huma kienu San Ġiljan il-ħadd li għadda. Kif qalet Mikaela stess fuq Facebook, il-Libjan tant kien aggressiv illi għamel mus ma' onqa waqt li prova jisraq ilha basket. Il-każ seħħ fit-triq qasam San George għal ħabta tal-11:15 filgħaxija. Mikaela fuq Facebook kitbet lill-Libjan prova joqtolha. Konna fortunati għaliex għaddejna minn mument terribbli li seta' kien fatali, qalet Mikaela. Il-ħarba ta' dan ir-raġel mill-isptar Monte Carmeli, suspettat f'każ daqstant serju, isegwi sensiela ta' nuqqasijiet serji fl-aħħar ġimgħat taħt it-tmexxija tal-kap eżekuttiv tal-isptar li huwa s-Sindku Laburista ta' Santa Venera. Dan hekk kif fl-aħħar ġimgħat fost każijiet oħra pazjent ta' 17-il sena ħarab mill-isptar u nstab mejjed jumejn wara.